In-numru ta' saċerdoti fl-aħħar 7 snin innaqas bin-nofs u din is-sena se jkun hemm biss persuna waħda li se tidħol is-seminarju. Bħala dijoċesi għandna ordinazzjonijiet kull sena ta' żgħażagħ li jiġu ordinati saċerdoti għas-servizz tal-poplu ta' Alla, jekk huwa dak don sabiħ ħafna. Min-naħa l-oħra naraw iva tnaqqis jekk kien qabel pereżempju kemm saru saċerdoti f'dawn l-aħħar 7 snin kellek 22 saċerdot, bħalissa fis-seminarju għas-7 snin li ġejjin għandna 12. Net News żar is-seminarju fir-Rabat fejn hemmhekk iltqajna mar-rettur Dun Jimmy Bonnici. Staqsejnieh x'inhi fl-opinjoni tiegħu ir-raġuni għal żgħażagħ mhux qed jersqu sabiex jibdew dan il-vjaġġ ta' 7 snin fis-seminarju, vjaġġ li eventwalment iwassalhom biex isiru saċerdoti. Jista' jkun hemm l-aspett demografiku, n-numru ta' wlied fil-familja ħafna drabi jkun wieħed l-aktar 2. Jista' jkollhom ukoll il-bidla wkoll fil-kultura tas-soċjetà fejn qabel kellek il-fatt li f'Malta wieħed jitwieled Kattoliku biex ngħid hekk, illum trid tkun frott ta' għażla. U enfasizza l-bżonn li jkun hemm ħeġġa ġdida fil-komunitajiet ta' pajjiżna dwar kif wieħed għandu iġeddet l-impenn għal ħajja nisranija. L-Arċisqof għadu kif appunt anke żewġ saċerdoti biex anke jagħtu attenzjoni speċjali għal dan il-qasam, Father James Sajdon u Father Jean-Claude Xkembri, 2 saċerdoti żgħażagħ, sabiex jakkumpanjaw lil dawk it-tfal u żgħażagħ li qegħdin ifittxu bis-serjetà li hekk għandhom xewqa li forsi bdiet frott ta' esperjenza ta' volontarjat u jixtieq jesploraw iżjed hekk Allax qed iqanqal fil-ħajja tagħhom. F'sitwazzjoni fejn iktar ma jgħaddi żmien qed ikun hawn inqas saċerdoti, staqsejna lir-rettur jekk jaqbilx li jkun hawn qassisin li jibnu familja u fl-istess ħin jibqgħu jagħtu s-servizz tagħhom ta' qassis fis-soċjetà. Il-Knisja qed issaqsi wkoll quddiem id-demanda kbira meta għandek komunitajiet bla qassis u allura bla Ewkaristija. Hemmhekk hemm responsabilità wkoll. Allura l-Knisja qed ukoll taffronta din id-domanda għal dawn il-komunitajiet li m'għandhomx Ewkaristija. Jista' jkun li jkun għaqli li wieħed anke jordna irġiel miż-żewġa li għandhom formazzjoni fit-tul impenn sabiħ fil-Knisja biex propju dawn il-komunitajiet insar li għamlu xhur twal bla qudiesa kollhom l-Ewkaristija, dik hija domanda li qegħdem ukoll. Bħalissa f'pajjiżna hawn żewġ persuni li huma miż-żewġin u fl-istess ħin jaqdu dmirhom ta' saċerdot. Wieħed minnhom ġej mill-Knisja Kattolika Griega, filwaqt li ieħor kien Anglikan u ngħaqad mal-Knisja Kattolika. U hekk kif matul is-snin l-tendenza l qudies naqset b'mod sostanzjali, wieħed bħal donnu jasal għal konklużjoni li dan qed iwassal ukoll biex il-persuni jitilfu l-fidi fir-reliġjon, imma dan jaf ma jkunx totalment korrett. Hemm riskju li fidi kulturali ġib drawwiet li jibqgħu għaddejjin b'mod pożittiv u min-naħa l-oħra jista' jkun li jkollna dista kbir bejn dak li ngħixu fil-Knisja u d-deċiżjoni li nieħdu fil-ħajja. Illum naħseb li hemm iktar tfittxija fil-ġenerazzjoni żagħżugħa għal iktar awtentiċità. Dun Jimmy Bartolo jitfa' dawl ukoll fuq il-mod sa kif il-Knisja Kattolika għandha tinbidel biex tattira iktar persuni leha. Quddiem l-isfidi li jitilgħu minn żmien għal żmien, irridu nirriflettu dejjem iktar bis-serjetà biex il-Vanġelu tassew idawwal l-għażliet fil-preżent.